Is-sena li għaddiet f'pajjiżna saru 1928 talba għal ħarsien internazzjonali. Dawn id-dettalji ingħataw mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li kkonferma kif is-sena li għaddiet kienet waħda fejn il-wasliet bid-dgħajjes kienu ineżistenti anke jekk fil-pajjiżi ġirien tagħna dawn baqgħu tal-ikbar sfida. Fil-Jum Internazzjonali għar-Refuġjati kien innutat kif kien hemm 24 immigranti irregolari, il-maġġoranza tagħhom ta' nazzjonalità Afrikana, li kienu salvati minn nofs ta' baħar mill-awtoritajiet. Dawn kienu evakwati minn fuq dgħajjes li jkunu baqgħu sejrin lejn destinazzjoni oħra u nġiebu mill-awtoritajiet f'pajjiżna. L-istatistika kkonfermat li f'dawn l-aħħar 4 snin, sena wara l-oħra kien hemm tnaqqis fil-wasliet ta' immigranti irregolari f'pajjiżna. Fl-2013 daħlu f'pajjiżna 24 dgħajsa. Fl-2014 waslu 5 dgħajjes bl-immigranti fuqhom u fl-2015 dgħajsa waħda, biex fl-2016 ma wasal xejn. Minkejja dan il-fatt li l-Uffiċċju tal-Kummissarju tar-Refuġjati irċieva 1928 applikazzjoni għal protezzjoni internazzjonali ifisser żieda ta' 4.6% fuq is-sena ta' qabel. b'34.5% tal-applikanti il-Libjani rreġgħu kienu fuq nett tal-lista, warahom is-Sirjani bi 17.1%. Il-maġġoranza 42.4% kienu irġiel ta' bejn 18 u 43 sena. Fl-2016 l-Uffiċċju tal-Kummissarju għar-Refuġjati ipproċessa mal-1435 applikazzjoni. Minn dawn kienu 83% li ngħataw il-protezzjoni. Kif mistenni, il-maġġoranza kienu Afrikani, warahom segwew persuni Asjatiċi.